Is-settur tal-kostruzzjoni reġistra sentiment pożittiv għall-ewwel darba wara ħafna snin ta' negattività. Dan f'servej maħruġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta li jkejjel il-konfidenza tal-operaturi f'settur mill-aktar importanti għal pajjiżna. Ir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali ta' Malta pubblikat fl-aħħar jiem ikkonferma li pajjiżna biddel id-direzzjoni u sostna li tkabbir ekonomiku bla preċedenzi jkompli fix-xhur u s-snin li ġejjin. Tkabbir li kien rifless f'bosta oqsma tar-rapport, fosthom dak tal-kostruzzjoni li reġistra titjib qawwi ta' 32 punt fuq is-sena l-oħra. Fil-fatt il-Bank Ċentrali jinnota li fl-2015 l-operaturi esprimew ottimiżmu għall-ewwel darba kemm ilha tinġabar din l-istatistika fuq medda ta' sena sħiħa. L-ottimiżmu jinħass f'kemm dak li għandu x'jaqsam mal-impjegati u kif ukoll mad-domanda għax-xogħol. Domanda li żdiedet l-aktar grazzi għal miżuri bħall-eżenzjoni mit-taxxa tal-bol għal min jixtri l-ewwel proprjetà tiegħu u l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Sal-2015 mill-iskema tal-First Time Buyers ibbenefikaw aktar minn 8,000 xerrej li bejniethom frankaw mal-25 miljun euro. Fl-istess waqt is-suq tal-proprjetà b'valur għoli ingħata spinta bla preċedent grazzi għan numru ta' investituri attirati lejn pajjiżna mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Konferma tal-impatt pożittiv tal-miżuri msemmija kienu l-figuri preżentati fil-Parlament mill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna. Figuri li juru li bejn l-2013 u l-2015 il-beħ tal-proprjetà żdied b'35%. Tant li fl-aħħar sena biss kienu reġistrati aktar minn 15,000 kuntratt ta' bejħ, b'valur li jaqbes iż-2 biljun euro. Dan kollu huwa xhieda oħra li mit-tkabbir ekonomiku rekord qed igawdi kulħadd. Mill-kbir sa żgħir huwa ċar li l-klima ekonomika ġenerata mill-Gvern qed ħalli impatt pożittiv f'kull sfera tas-soċjetà.